Fis-settur tas-saħħa waħda li ħatqata kif rajta li se jerġgħu jiġu vvotati 90 miljun għal Għawdex u għal Kering Grek. Jekk għandna l-qorti li kien hemm frodi, kif lura l-flus fraudati se nidħlu f'xi frodi oħra, għalfejn qed nivvotaw dal-flus kollha. Meta mhux qed nifhimha di, għalfejn qed jiġu minna l-oħra l-affarijiet li għandna bżonn investiment fl-infrastruttura tas-saħħa. Mhux qed nara flus ivvotati għal infrastruttura maġġuri, mhux qed nara flus għal sptar f'Għawdex, mhux qed nara flus għal sptar tas-saħħa mentali, mhux qed nara flus għall isptar għal blok tal-outpatients. Jiġifieri hawnhekk naħseb li hemm bżonn għax il-pazjenti l-isptar qegħdin ibatu u daw is-setturi u l-kwalità fis-saħħa għandha tkun priorità. U x'ixtaqtu li jkun hemm iżjed f'dan il-budget? Ara, naħseb li pereżempju waħda li qiegħda taffettwa pereżempju hemm miżura li hija inkoraġġata biex in-nisa jkollhom iżjed tfal. Għalkemm il-miżura fiha nfisha naħseb xi ftit jew wisq tinkoraġġixxi, jiena naħseb li llum il-prezz tal-proprjetà għal koppji żgħar tant għoli li bil-fors iridu jieħdu loans twal li huma qawwija li bil-fors koppja iridu jaħdmu il-ħin kollu fit-tul. Jiġifieri m'iniex qed nara sforz biex forsi jiġi limitat il-prezz tal-proprjetà għall-inqas ikun affordable għal minnu average. Illum il-loans qed ikissru ħafna koppji żgħar.